Aħna nixtiequ risposta għalfejn dan il-park ingħalaq u fil-verità hemm diskrepanza bejn dak li qiegħed jingħatminnaħa tal-Gvern u dak li hemm fl-istudji. Dan qed ikun ta' detriment għall-residenti u anke għaċ-ċittadini tan-naħa ta' Isfel ta' Malta. Mill-politika minn dakinhar li fetaħ il-Family Park kien hawn mhux diversi familji u tfal li benefikaw imma wkoll kien hawn ħafna qdiet programmi ta' skejjel. Kien hemm ħafna diversi żgħażagħ li jiġu li labu jiena mill-lokalità u bħala żgħażagħ kien hemm ħafna żgħażagħ li jiġu labu l-futbol, jitrenjaw għax hawn ġim hawnhekk li dawn kollha ċaħdu minnhom. Allura tqumu dat tip ta' mistoqsijiet li ġejjin minn diversi kwartieri, inkluż anke minn naħa ta' minn għandu l-biznis hawnhekk minn naħa ta' residenti, mistoqsijiet li l-Gvern mhuwiex wieġeb. U aħna allura qegħdin nistaqsu hawnhekk. Nitolbuh il-Gvern li jkun ċar fi għadi għalli jserraħ ras in-nies u jekk m'hemmx dubju u jkun ċert jerġa' jiftaħ dan il-park għalli jerġa' jkompli jitgawda u jitgawda minn kulħadd.